Sbartna fl-imkien mulej, kelmtek imqazza, f'qalb waħda li naqad, bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tammarint mulej, hemm jintejx Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Koni Żammit. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, aħna qegħdin nagħtu qima lill-misteru tal-qawmien tal-mulej għal ħajja. Għamel li jkun jistħoq ilna inġarbu il-ferħ tal-fidwa tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li ju Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien dawk li kienu xterdu minħabba l-persekuzzjoni li kienet qamet minħabba Stifnu waslu sal-Feniċja, sa Ċipru u sa Antjokja u ma kienu jxandru l-kelma lil ħadd ħlief lill-Lut biss. Imma xi wħud minnhom kienu minn Ċipru u minn Ċireni u dawn meta ġew Antjokja bdew ikellmu wkoll lill-Griegi u jxandrulhom l-Evanġelju tal-mulej Ġesu. U wiet il-mulej kienet magħhom u kbir kien il-għadd ta' dawk li jemmnu u daru lejn il-mulej. L-aħbar ta' dan waslet f'udnejn il-Knisja ta' Ġerusalemm u għalhekk bagħtu lil Barnaba sa Antjokja. Meta dan wasal u ra il-grazzja ta' Alla feraħ u beda jħeġġiġhom biex jibqgħu brieda sħiħa maqudin fil-mulej. Għax hu kien raġel tajjeb, mimli bl-Ispirtu Santu u bil-fidi, u ġemma kbira ta' nies ingħaqdet mal-mulej. Imbagħad Barnaba telaq lejn Tarsu ifittex lil Sawl u meta sabu ħadu Antjokja. Għaddew sena sħiħa flimkien fil-Knisja u għallmu kottra kbira ta' nies. Kien f'Antjokja li l-disċipli għall-ewwel darba sejħulhom Kristjani. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej bena l-Sion fuq l-oljiet imqazza u iħobb il-bibien tagħha aktar mill-amajjar kollha ta' Ġakob u belt ta' Alla ħwejjeġ sbieħ u jgħid fuqek. Alleluja, alleluja, alleluja. Not il-Raħab u l-Babilonja ma dawk li jarfuni. Araw, in-nies ta' Filistja, Tir u l-Etjopja dawn twildu hemm u għal Sion jingħad il-koll, il-wieħed u l-ieħor twildu fija u Alla loli nnifsu iwettaqa f'posta. Alleluja, alleluja, alleluja. Jikteb il-mulej fil-ktieb tal-popli dan twilet hemm u jannu huma u jisfnu dawk kollha li jamru fik. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja.
In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'Ġerusalemm ħabtet il-festa tal-konsagrazzjoni tat-Tempju. Kienet ix-xitwa u Ġesu kien miexi minn naħa l-oħra tat-Tempju fil-loġġa ta' Salamun. Il-Lud daru miegħu u qalulu: kemm se ddum taqlalna ruħna? Jekk inti il-Messija, ejdilna ċar u tont. Weġibhom Ġesu: qedtilkom u intom ma temnux, l-emejjel li nagħmel jien f'isem missieri jiġdu għalija. Iżda intom ma temnux għax m'intomx min-naċ tiegħi. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom u huma jimxu warajja. U jien nagħtihom il-ħajja ta' dejjem u huma ma jintilfu qatt u minn idejja ma jaħtafhom li ħadd. Missieri li tahom li u akbar minn kulħadd u ħadd ma jista' jaħtafhom mingħid il-missier. Jien u l-missier aħna ħaġa waħda. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum eżies għandu tassew ikompli kabbar fina dan il-ferħ għaddejs tal-għid. Għax il-ferħ tagħna fejn għandna nsibuh jekk mhux fi Kristu. Il-ferħ ma jiġix mill-oġġetti. Il-veru ferħ il-bniedem iġarbu jgħixu meta jsib f'ħajtu persuna li tassew tħobbu. Persuna li tagħti ħajjitha għalih. Interessanti dan id-diskors ta' Ġesu hija Ġerusalemm għal festa tal-konsagrazzjoni tat-Tempju. Xi tfisser din il-festa, il-konsagrazzjoni tat-Tempju? Allu tifisser jiġifieri minn dan il-bini kollu, minn dawn id-djar kollha ta' Ġerusalem, din id-dar, it-Tempju, hija kollha kemm hi ta' Alla. Fija jammar Alla. Dik tfisser is-sinifikat. Meta aħna ngħidu ikkonsagrat lill-Alla, ifisser jien nappartjeni lill-Alla. U Ġesu jagħmel mixja qabża jipprova iqabbes il-mentalità ta' dan il-poplu għalhekk jikkritikawhom u jgħidilhom imma intom ma temnux. Għaliex irid iġalhom jifhmu u jagħmlu din il-mixja mill-ġebel għalihom infushom. U għalhekk Ġesu jaqbes jibda jitkellem mid-diskors kollu li qegħdin nisimgħu matul dawn il-jiem tan-naċ. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni, jiena narafhom huma jimxu warajja. Għaliex jimxu warajja? Għaliex aħna tiegħu. U hawnhekk San Ġwan juża kelma qawwija u sabiħa. Il-kelma ta' Ġesu jiena narafhom ma jfissirx jiena naraf wieħed mill-ieħor, waħda mill-oħra, id-differenza minn persuna għall-oħra. Sempliċement naraf nintebaħ bl-għajnejn. Imma l-kelma naraf li juża San Ġwan f'dan l-Evanġelju li jgħid Ġesu għal kull wieħed u waħda minna qed jgħidilna jiena il-dawn il-persuni lilek narfek bl-imħabba kollha tiegħi.
fuqek hemm imħabti kollha kemm hi. Kull xejn jiena nħares lejk, jiena ngħid int il-maħbub tiegħi. Int il-għażiża tiegħi. Ejjew nitolbu hekk il-mulej biex ikompli kabbar fina din iċ-ċertezza li l-ħarsa ta' Alla fuqna hija ħarsa kollha kemm hi ta' imħabba għax aħna tiegħu. Ejjew nitolbu lil missierna tas-sema biex aħna nilqgħu bil-fidi il-kelma ta' Ġesu ibnu ir-raj it-tajjeb tagħna. Għall-missjonarji biex jaħdmu bl-istess ħeġġa tal-Apostli fix-xandir tal-Evanġelju lill-ġnus kollha nitolbu. Għal koppji żgħażagħ u għal dawk li sabu ruħhom quddiem ir-responsabilità li jsiru ġenituri sabiex jimtlew bl-imħabba ta' Alla u jurwa anke lejn xulxejn nitolbu. Għal pajjiżi fejn hemm il-firda, il-mart, il-gwerer biex il-komunità internazzjonali taħdem ħalli ġġib il-għaqda fost l-umanità kollha nitolbu. Għalina il-kol mulej nitolbuk biex minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino tkompli tbierek il-familji tagħna. Għamel li kull wieħed u waħda minna iħoss l-imħabba tiegħek nitolbu. Inresqulek mulej bl-interċessjoni ta' din l-om maħbuba tiegħek u l-om tagħna. Inresqulek il-morda tagħna, il-persuni li jduru bijom, tobba, nurses, il-persuni li jduru bijom fid-djar, għatihom il-kuraġġ, għamel li jgħixu kull ġest li jagħmlu ma' xulxin ikun ġest mimli bimħabba u bożza nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Alla tagħna, għatina li nagħtu widen għal kliem ta' ibnek ir-raj it-tajjeb u nimxu warajh b'qalb ferħana u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-għid iqanqluna dejjem ħalli nroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħa kbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna.
u eret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna il-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema u s-sitat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda itennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ora tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġej fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jintej fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija,
int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Spiritu għaddis tal-mulej, dawa li l-muħna li l-qalbna bizmin, kuna li nasser milja ta' kull fer, għawi li l-runa tal-paċi tal-erf, għallimna nħobbu u nafru bl-arbin, ġeddet wiċċi l-art fejja minna l-mart, fejja aħjina faraġ ta' dar, il-għawġ dal-lamna farrakna bisni, tina l-erf meħtieġ narfu nimxu triq biex nejxu ħajja fi snin. Spiritu tamħabba bla is li lek foħnija min qalbna natu flimkien mal-miskin ma' Ġesu l-ħellis li l-kom kull glorja. Amen.
Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li bija ċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u weħejjuna għal ħajja ta' dejjem bi Kristus Siedna. Selmu l-Omna Marija u ngħidu flimkien tliet Ava Marijiet u npoġġu hekk taħt il-mant u l-ħarsa materna tagħha lill-familji kollha tagħna. Partikolarment ukoll f'dawn il-jiem ma ninsewx nitolbu għaż-żewġ djakni li propju nhar il-ġimgħa sejrin jiġu ordinati saċerdoti. Jew nitolbu għalihom biex ikunu tassew għaddejja skont il-qalb ta' Kristu. U għalhekk ngħidu flimkien: Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-maqdes ta' Pino, il-firxet